Fl-aħħar 24 siegħa f'Malta u Għawdex feġġew 3 każi ġodda ta' COVID-19 minn 1310 test, dan fil-waqt li fiequ 2 persuni oħra. B'hekk f'Malta hawn 37 każ attiv, bil-każi totali minn meta tfaċċa dan il-virus pajjiżna jilħqu 649, b'kollox s'issa fiequ total ta' 603. Fit-tmiem din il-ġimgħa ħajjet iċ-ċittadini bdiet mixja ftit lura għan-normal bir-ritorn ta' ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija fil-knejjes lokali miftuħa għal pubbliku. Dan b'numru ta' miżuri sabiex tiġi salvagwardata saħħet il-persuni li attendu l-quddies, fosthom illi kull min jattendi għandu jilbes maskra protettiva li tinżamm id-distanza soċjali u minħabba din ir-raġuni f'ċertu knejjes il-quddies kienet ċelebrata fuq barra wkoll. Intant, minkejja l-appelli tal-esperti mediċi u l-awtoritajiet tas-saħħa tal-għodu fuq il-Midja Laburista l-Prim Ministru Robert Abela sostna illi il-pandemija għaddiet wara sensiela ta' ġranet bla każijiet, fatt skorrett għall-aħħar. Iċ-ċifri jmeru dak li qal Abela u juru li f'pajjiżna ilna ma nirreġistraw jum illi fih ma kellna ebda każ pożittiv ġdid sa mill-4 ta' Ġunju, fejn f'aktar minn 3 xhur mindu l-virus infirex fil-pajjiż ġew irreġistrati biss 6 ijiem b'0 każijiet ġodda u li fl-ebda okkażjoni ma kienu jiem konsekuttivi. Naf il-waqt li fl-aħħar ġimgħa kellna 20 każ ġdid b'5 każi ġodda f'jumejn wara xulxin. Saddiet il-pandemija, u ta' fuq medda ta' ġranet każ wieħed, xejn każijiet, xejn. U mbagħad jiddispjaċini ngħid għax ikollok ġurnata waħda jkollok 5 każ. Fid-dawl li fis-sigħat li ġejjin il-Gżejjer Maltin ser jinħarġu uffiċjalment minn stat ta' emerġenza medika fuq l-istazzjon Laburista l-Prim Ministru ħabbar li dan ifisser li ser ikunu qed jitneħħu il-miżuri ta' restrizzjoni fost oħrajn dik li jistgħu jinġabru massimu ta' 75 persuna f'daqqa f'postijiet pubbliċi għaliex fi kliemu din il-miżura kienet tkun diffiċli biex tiġi infurzata. Fejn għandek il-projbizzjoni ta' massimu ta' 75 persuna li jistgħu jikkongregaw li rajna f'dawn l-aħħar ġranet li toħloq diffikultajiet loġistiċi enormi u wasosna wkoll il-persuna mhux qed tkun obbligata tibqa' tilbes il-maskra protettiva. Tal-użu tal-maskra social distancing. Daw dejjem kienu tajb li wieħed jippuntwalizza li dawn kienu guidelines. Tista' tażel li tobdihom, tista' tażel li tgħid dawn huma guidelines u jiena nħoss li m'għandix nosserv. Robert Abela spjega illi mal-ftuħ uffiċjali tal-Ajruport Malti fl-ewwel ta' Lulju ġew introdotti 6 destinazzjonijiet meqjusa bħala siguri għal pajjiżna mal-lista tal-ivvjaġġar. Dawn huma il-Polonja, Kroazja, Greċja, Italja, Franza u Spanja b'xi restrizzjonijiet fuq l-aħħar tlieta. Madankollu ħabbar illi fil-15 ta' Lulju l-Ajruport Malti mhux ser ikollu restrizzjonijiet fuq id-destinazzjonijiet ta' titjiriet. Fil-15 ta' Lulju imbagħad jinfetaħ l-ajruport tal-bqija tad-destinazzjonijiet l-oħra. Francesco Catania, Net News.